Senjuri, grazzi mill-ġdid tal-li inaqattu magħna llum fuq Ribna kif għamilna fi programmi oħra preċedenti se nkunu qegħdin naġġornawkom kontinwament kif għamilna dejjem ukoll dwar l-inkjesta tal-isperijiet. L-inkjesta tal-isperijiet qiegħda fuq fhom kulħadd, qiegħda tiddomina wkoll il-mezzi soċjali minħabba il-mistoqsijiet ġenwini li qegħdin jitqajmu marbuta ma' din l-istess inkjesta, ix-xettiġiżmu marbut ukoll max-xhieda li suppost kellhom jiġu jiġdu f'pajjiżna iżda għażlu li ma jiġux minħabba xi raġuni jew oħra, u llum se nkomplu naġġornawkom iżjed dwar dan, speċifikament ukoll se nkunu qegħdin nifokaw iktar fuq il-ħielsi, fuq kif ukoll waqt il-proċeduri fil-qrati tal-ġustizzja tagħna wieħed ibbaża lilu nnifsu fuq x'sema lil ħadd ieħor jgħid fuq persuni partikolari. Jiena tajtkom introduzzjoni qasira, konċiża bħal dejjem, ħanħalli f'idejn Nolin għaliex min-naħa tiegħu għandu aktar spjegazzjoni dettaljata biex intom stess tkunu tistgħu tqajmu l-mistoqsijiet tagħkom iżda fl-aħħar mill-aħħar tkunu wkoll aktar informati dwar dan l-istess suġġett. Insegwu flimkien. Diversi xhieda fil-qorti tefgħu dawl fuq sitwazzjoni ftit stramba. Dik li kienet il-Maġistrat Gabriella Vella li talbet lil Kamal Sharma u Tyron Greenshields biex jinġibu Malta ħalli jixtu. F'xhieda li ta' l-ekspettur Anthony Sherry għalli talab li jiġu permezz tal-Interpol. Iżda żied il qatt ma rċieva tweġiba u min-naħa tiegħu ma jafx jekk ġewx jixdu. Iżda l-Kummissarju Angelo Gafa xiet li dawn ġew jiġdu fil-bidu tas-sena 2022. Ġie allegat li meta dawn xiedu l-Maġistrat Gabriella Vella talbet li jkollha magħha biss lil dawn l-esperti barranin u ma informatx lill-Pulizija Maltija. Kamal Sharma li wieħed mill-esperti allegatament fix-xhieda tiegħu għalli Joseph Muscat involut għax kien sema persuna oħra tajt li meta ma baqax Prim Ministru spiċċa bla karozza u bla dar u kellu bżonn lajnuna. Żomm. Dan mhux detto del detto hearsay. Xi ħadd li sema lil xi ħadd ieħor jgħid xi ħaġa mingħand xi ħadd ieħor, allura kif jista' jkun illi dan huwa ammissibbli fil-qorti? U mifhum li allegatament l-esperti emmnu dak li qallhom Sharma u nkludew fl-inkjesta tali allegazzjonijiet bla bażi bħala provi. L-ekspettur Sherry kompla jixed li kienet fil-fatt il-Maġistrat Gabriella Vella personalment li ordnat li ssir research fid-dar tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat f'Jannar tal-2022. Mixida tal-ekspettur ħareġ li l-laqat qabel kull search ma kienux jiġu informati l-Pulizija Maltija u l-esperti barranin kienu jingħataw id-direzzjoni mill-Maġistrat Vella. Sa dan it-tant, il-Kummissarju Angelo Gafa waqt ix-xhieda tiegħu qal li kull azzjoni tal-Pulizija fl-inkjesta tal-isptarijiet dejjem ittieħdet fuq istruzzjonijiet u b'koordinazzjoni mal-Maġistrat u qatt ma sar xejn jekk mhux bl-approvazzjoni tagħha. Toqgħod tgħidux kemm fiha x'tifhem din. Kompli ma' Nolin naħseb fiha ħafna x'taħseb u għadmir tagħna wkoll illi nkomplu nxandru programmi bħal dawn sabiex intom tkunu tistgħu żommu ruħkom naturalment aġġornati dwar x'qed jiġri anke mill-qrati tagħna marbuta mal-inkjesta tal-isptarijiet iżda tkunu tistgħu wkoll tkunu informati iżjed dwar il-fatti ta' x'qiegħed iseħħ ġewwa l-kuraturi tal-qrati tagħna. Intant mill-ġdid nirringrazzjakom talli kontu magħna għal programmi ieħor Ribna, nfakkarkom jekk tliftu xi programm jew ieħor dawn il-filmati jitraw ukoll fuq il-paġna ta' Facebook tagħna Ribna. Għalissa insellmilkom u grazzi.